fis-sem tal-Missier, tal-Ibet, tal-Ispiritu Santu, bi-grazza ta' Sidna Ġesu Kristu il-Abba tagħna, u l-għadda fl-Ispiritu Santu kull magħkom il-kol. Qegħdin nofru tal-sakrifiċċju tal-Qudisa għal-Ruħ Salvo, Viktorja Bella u Luċija Alzo. U dik li jibqa' f'tijietna biex titħejjew tajjeb għal-misteri għal-Knisja. Mulej miena, Kristu miena, mulej miena. Iħedna lina Alla li jista' kollox, joffrilna dubbietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nikol. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej, il-fidili tiegħek, jagħtuk servizz xieraq u taġġiel. Amen, li mingħajr ebda tfixkil, inħaffu biex niksbu il-wedijiet tiegħek. Bibnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Ħuti, jekk hemm fikom xi faraġġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fehma waħda u mlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għal ftaħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom ma għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħaddieħor. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, mulej ħares li ruħi fis-sliem inwieġbu. Mulej ħares li ruħi fis-sliem. Mulej ma tkabritx qalbi, anqas ma ntrefu għajnejja, jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar, jew wara ħwejjeġ ola minni inwieġbu. Mulej ħares li ruħi fis-sliem. Imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk ruħi ġewwa fija inwieġbu. Mulej ħares li ruħi fis-sliem. It-tama Iżrael fil-mulej min issa u għal dejjem inwieġbu. Mulej ħares li ruħi fis-sliem. Nqumu bil-wifqa għal kelma tal-Evanġelju. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi, jgħid il-mulej, u tarfu il-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-kap tal-Fariżej li kien stiednu: meta tagħti jikla jew pranzu, tistidinx lil ħbiebek jew lil ħutek jew lil qrabatek u anqas ġirinonja għax għandhom mnejn imbagħad jistednu lilek huma u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Għal kontlarju, meta tagħmel ikla stieden il-foqra, il-matubin, it-sopop u l-omja u ħieni jint, għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma iroddulek Alla meta l-ġusti jqumu.
għal ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżjes. Ara ma taħsbux li il-mulej ġesu ma jridniex nistiednu lil xulxejn anke bħala ħbieb, anzi. Huma dawn il-momenti fejn niltaqgħu flimkien li jkomplu anke jsaħħu l-ħbiberija ta' bejnietna. Però il-mulej ġesu jridna nagħmlu pass aktar profond. Għaliex ħafna drabi veru aħna nistiednu il-min stiednek, il-min taf, il-min hu ta' ġewwa, kif inħobbu ngħidu. Il-Vanġelu tal-lum jgħidilna għal kontlarju, stiednu lil foqra li tsoppop lil matum bejn. Stieden jew aħjar għax inti meta tistieden x'qed turi. Qed turi li għandek l-ikel żejjed allura ħadd tagħtih? Le, hemm xi ħaġa wisq profonda. Meta inti stieden lil xi ħadd qed turi li inti lil dik il-persuna li qed tistieden inti tistma'. Inti tixtieq tibni relazzjoni vera magħha. U hawnhekk il-mulej Ġesu qed jgħidilna tinsewx il-dawk li s-soċjetà twarrab. Jekk is-soċjetà twarrabhom, int twarrabhomx. Int fil-mentalità tiegħek aħseb fihom. Jew nitolbu hekk il-mulej Ġesu jagħtina din il-grazzja li aħna nkunu nies li kapaċi nintebħu b'dak li huwa mwarrab u nixtħu ħarsitna fuqu u ngħinuh. Lill-Alla għajn ta' kull don ejjew nuru b'fiduċja l-bżonnijiet tagħna u nitolbuh biex ifarraġ il-poplu tiegħu. Nitolbu għall-Papa l-isqfijiet u s-saċerdoti biex ikunu għall-poplu Nisrani rajja tajba li jwaslulhom il-kelma tiegħek. Nitolbu għall-mexxejja tal-popli sabiex iħabbirku bis-serjetà ħalli sseħħ mill-ġdid il-paċi partikolarment fl-Ukranja. Nitolbu biex minn dan is-santwarju il-mulej jkompli jbierek il-familji tagħna. Għamel li l-familji tagħna ikunu miftuħin anke għal dawk kollha li huma fil-bżonn. Nitolbuk mulej biex tista' tixħed ħarsa ta' mħabba fuq il-morda tagħna. Għatihom l-għajnuna li huma jeħtieġu kif ukoll bierek u qaddes il-ħidma ta' dawk li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier Qaddis ħarek lil uliedek il-jiem kollha ta' ħajjithom. Saħħaħ fihom l-emejjel tajba tagħhom u isma' t-talb li qegħdin jagħmlulek bi Kristus Siedna.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamil mulej li jis-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitla' qudiemek bħala offerta safja li tinżel fuqna il-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek mill-ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħi dnubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiet lil min jirċevihom. Bi Kristu siedna. Ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet hekk impoġġu taħt il-manta Omna Marija, il-morda tagħna, l-emigranti u dawk kollha li jduru mal-morda fid-djar jew fl-isptarijiet tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.